fuq il-finanzjament tal-partiti, kemm tħossok li tiddanneġġalek il-kredibilità il-fatt li l-istazzjon tal-partit tiegħek ilu ma jdaħħal il-konti jiddaw l-aħħar 13-il sena u nemes ma dik għalfej speċa xed iwaqqafkom milli tifqu tiksru liġi. Mela, minnaħa tiegħi waħda mill-affarijiet li għamilt mill-ewwel huwa din irridu nindirizzawha. Hemm numru ta' diffikultajiet tekniċi illi ma tistax issir malajr, però il-moment li rnexxina nelbuhom dawn se nkunu qegħdin nagħmluhom. Diffikultà ċerti firem tal-awditorja. Per eżempju, għaliex inti trid issib xi ħadd li jkun qiegħed jagħmillek x'ismu għal dak it-tip ta' karti. U allura meta aħna nkunu qegħdin nagħmlu affarijiet, fil-waqt li tipprova ikun hemm ċertu diffikultajiet tekniċi fost oħrajn. Ma xorta rrid u qiegħed nagħmel waħda ta' awdituri li mhumiex lesti jitfgħu hija waħda mill-problemi li jista' jkollna. Imma għax hemm straġi. Le, mhux għax ikollok straġi. Għaliex inti jridu janalizzaw l-affarijiet kollha, u jridu janalizzaw l-operat, il-karti. Ħanaqbu ta' 21, 22, 19 per eżempju. Iva dawk bla dubju. Ma tibqa' sir lura. Le, ma forsi nistgħu għall-inqas. Tibdew tippubblikaw dawk. Iva, bla dubju. Ġifieri inti qed tgħid li hemm ħwejjeġ tekniċi li ma jippermettulkomx li toħorġu dawn l-affarijiet fil-pubbliku. Imma determinat li nagħmluhom. Le mhux ma jippermettix noħorġuhom fil-pubbliku. Le ma jippermettulkomx jiġifieri ma stumbling blocks qed ngħid. Kollox se jsir. Kollox se jsir.